Fil-Parlament, il-Ministru Jason Azzopardi intalab mid-Deputat Laburista Anthony Agius De Celis biex jippubblika l-prezzijiet tal-mediċini il roħsu f'Malta u l-prezzijiet tal-istess mediċini fl-Italja, Ċipru, Spanja u l-Portugal. Il-Ministru Azzopardi pubblika lista ta' 175 mediċina u magħhom il-prezzijiet ta' kull mediċina f'Malta u fl-4 pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea. Mill-prezzijiet ippubblikati jirriżulta li 155 mediċina mill-lista ta' 175 tinbieħ orħos fl-Italja, Ċipru, Spanja jew il-Portugal minn kemm tinbieħ f'pajjiżna. Dan ifisser li 9 minn kull 10 mediċini huma ogħla f'pajjiżna minn kemm huma fl-Italja, Ċipru, Spanja jew il-Portugal. Id-differenza fil-prezz tvarja sew minn mediċina għall-oħra. Hemm mediċini li f'Malta jinbigħu ftit ċenteżmi tal-euros ogħla minn kemm jinbigħu fl-Italja, Ċipru, Spanja jew il-Portugal. Madankollu, f'ċerti każi l-prezzijiet f'Malta huma minn 2 euros għal 20 euro ogħla. F'każijiet oħra differenza fil-prezzi hija saħansitra iktar minn hekk. Mediċina li tintuża għal kura tal-marda tad-diabete f'pajjiżna tinbieħ għal 77 euro, meta fil-Portugal tinbieħ għal 40 euro, differenza ta' 37 euro. Mediċina għal kontra l-infezzjonijiet fil-ħalq u fil-griżem f'Malta tinbieħ għal 52 euro, waqt li fl-Italja tinbieħ għal 12 euro, differenza ta' 40 euro. Min-naħa l-oħra, mediċina li tintuża biex mara ma tinqabax tqila f'pajjiżna tinbieħ għal 177 euro, waqt li fil-Portugal tinbieħ għal 135 euro, differenza ta' 42 euro.